kont lajt Brighton niftakar, l-ewwel darba waħdi kelli 13 mal-banda, tlajt indoq, u kien hemm tfajla ġa klabb u li kienu ituni l-birra kienu jaħsbuni ikbar milli kont, u l-oħrajn li kienu ikbar minni ma kienux tuhom birra, u nida ħanġibilkom jien. Kien hemm dit tfajla li fanzja taħriġna barra u qalt li inti verġni. Ħriġtu barra x'kontu qed tagħmlu ma? Barra nimxu, nitkellmu. F'dal-punti ma kont ġabbista, Xej. Jiena kelli f'moħħi illi aħna nispiċċaw fl-imkien, kollix naqsam magħha di. Qalt li inti verġni qed liwa. Dak il-ħin daħal ħsieb ommi dejjem qalt li jgħid il-verità. Jiena qed il-verità u din daħqa bija u tal-qed lem. X'fimt dak il-ħin? Jiena dak il-ħin kont diżappuntat u fis-sena tal-Covid meta kont ġal-muntanji irrealizzajt li kon qiegħed ġa ħabs illi laqas jien ma kont naf stess li qiegħed ġa fih għax dakinhar li skoprejt il-weda li għamilt miegħi nnifsi illi jekk jien ngħid il-verità, meta ngħid il-verità din nipprova naqsam l-imħabba ma' xi ħadd u din daħqet bija mela jien ħanamel minn kollox biex nimmanipula. U ma laqas kien konxju dal-ħsieb. Imma dawk kienu dinamiċi li kienu qed jiġu ġafija u minn dakinhar lem bdejt nitgħallem nikdeb ħafna. Ma tfajliet għax pereżempju ma sħabi mbagħad kelli lajn, ma sħabi ma kontx nikdeb. Sewa. Imma fej kienu jidħlu tfajliet għax pereżempju jien kont żgħir u ma kienu kbar minni, hemmhekk tallimt illi isma' din jekk ngħidilha l-verità. Fuq l-età tiegħek. Fuq l-età fuq xogħla kont nivvinta stejer kbar, ma kontx nidher illi kont żgħir. U spiċċajt f'nassa li minħabba dik il-weġa li ħassejt għax jiena qed nipprova naqsam l-imħabba ma' xi ħadd u dan daħaq bija, jiena mbagħad sirt naħseb master. Mela tlaqna?